Bil-kontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. It-Three Palaces Festival jżur il-Belt Valletta, Daxbiex, Ħażabbar, Ħalqormi, Birsevvuġa u Siġġiewi, b'wirijiet musikali u artistiċi fit-teatri, fil-musewijiet u saħansitra fuq ix-xarabank. Il-musical klassiku għall-familja kollha Annie se jkun qed jittella fuq il-palk ta' Dar il-Mediterran għall-konferenzi. Wara 20 sena, Hoi Polloi se jerġgħu itellaw il-Pantowin, spettaklu għall-familja kollha li se jlaqqa il-waħx mad-daħk u l-mużika fit-teatru tal-Kulleġġ Sanna Luigi. L-Orkestra Filarmonika ta' Malta se tkun qed tagħti ħajja lix-xogħlijiet ta' Prokofjev u Beethoven waqt il-kunċert Harmonious Masterpieces fis-sala Robert Samuz.